F'intervista mal-ġurnal The Sunday Times, Paolo Borciolivier kompla jiddefendi d-deċiżjonijiet li ħadet l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 5 snin. Deċiżjonijiet li matul dawn l-aħħar ġimgħat ġew kritikati bil-bosta minn diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista li l-koll ikkritikaw l-ineffiċjenza tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borciolivier. Borciolivier mal-ġurnal The Sunday Times kompla jattakka lill-ex deputat Franco De Bono u deskrivih bħala egoist. Kritika wkoll il-ħatra ta' De Bono mill-Gvern ġdid bħala l-persuna responsabbli mir-riformi kostituzzjonali fejn saħaq li l-ex deputat jibqa' l-problema għal kull gvern. Min-naħa l-oħra Borciolivier qal li huwa kien il-persuna strumentali f'diversi sitwazzjonijiet antipatiċi li jaffaċċja l-Partit Nazzjonalista matul din l-aħħar leġislatura, speċjalment ma' nies li kritikaw fil-beraħ lill-ex Prim Ministru u lill-istil ta' tmexxija tiegħu. Huwa sostna wkoll li ma jiddispeċih xejn li involva persuni bħal Richard Kakija Caruana, Austin Gatto ġew Saliba fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista, nies li fi kliemu ddeskrivihom bħala heavyweights tal-politika. Però xorta waħda saħaq li huwa kien fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet kollha li ttieħdu matul din il-kampanja elettorali u li qatt ma ngħata l-ġenb minn sħabu l-istrateġisti nazzjonalisti. Borciolivier iddeskriva t-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista bħala waħda inevitabbli minħabba l-maġġoranza żgħira ta' voti li bija l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni tal-2008. Qal illi dan ir-riżultat kien previst għaliex kien identiku għal dak li l-Partit Nazzjonalista kiseb fl-elezzjoni tal-membri parlamentari Ewropej tal-2009. Rigward is-sitwazzjoni finanzjarja prekarja li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista, Borciolivier ma skludix li l-partit fil-futur ser ikun qed ibih numru ta' ċentru lokali tiegħu u kif ukoll jalaq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Net Television. Ikkonferma wkoll li l-problemi finanzjarji għall-Partit Nazzjonalista kienu ilhom iberqu, iżda qatt ma kellu opportunità jiddedika wisħin sabiex isolvihom peress li kien impenjat ukoll bil-ħidma politika tal-partit. Borciolivier qal ukoll li mhux ser ikun qiegħed jirtira mix-xena politika u bħalissa jikkunsidra serjament li jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss.